Mhux se naċċettaw proposti li jnaqsu id-drittijiet tal-ħaddiema. Din ir-risposta tal-Prim Ministru Joseph Muscat b'referenza ċara għal proposta tal-Assoċjazzjoni ta' Min Iħaddem dik li l-ewwel ġurnata sick leave ma tibqax tiġi mħallsa lill-ħaddiema. F'kollegament kmieni l-ħadd filgħodu fuq One Radio iddeskrivija bħala inaċċettabbli u non-starter, speċjalment fil-klima ekonomika tajba li ninsabu fiha. Nifhmu li ħafna nies sejrin tajjeb, nifhmu li ħafna nies qedjesperjenzaw it-tkabbir ekonomiku li ħafna nies qegħdin jaraw qed fin-negozju qed jiżdiedu l-negozju u aħna la darba nieħdu pjaċir ħafna x'aħna pro-business nieħdu pjaċir illi jiżdied in-negozju ma mbagħad iridu l-ħaddiem jieħu tiegħu wkoll. Waqt ma ħa naċċettaw illi f'klima ekonomika bħal din illi min iħaddem illi il-business qed jiżid tant il-business niġu b'xi proposta biex innaqsu drittijiet tal-ħaddiema. Dik hija non-starter għalina. Il-Prim Ministru kummenta wkoll dwar it-taqtiegħa li għaddejja bħalissa għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista fejn saħaq li t-terminu koalizzjoni tal-konfużjoni illum qed jagħmel sens iktar minn qatt qabel. Żied jgħid li wasal iż-żmien li pajjiżna jkollu oppożizzjoni soda biex flimkien magħha il-Gvern jiddiskuti u jirribatti ideat ta' proposti li għadhom iridu jidħlu fis-seħħ. Semma wkoll attakki li kienu saru fuqu fl-aħħar elezzjoni u kif dawn issa jiġu esperjenzati saħansitra minn esponenti nazzjonalisti stess. Nittama li l-Partit Nazzjonalista gets its act together, jagħmel l-għażla li għandu jagħmel dik mhijiex affarija li ma għażla jagħmel, imma il-pajjiż għandu bżonn oppożizzjoni illi tkun ikkonċentrata anke wkoll biex nieħdu deċiżjonijiet li għandna nieħdu nibdew diskussjonijiet li għandna nibdew aħna bħala gvern mal-oppożizzjoni biex nagħmlu riformi li hemm bżonn fil-pajjiż. Dwar ix-xogħol tal-Gvern, saħaq li dan għaddej b'ritmu maġġel u li fil-ġimgħat li ġejjin se naraw iktar miżuri ġodda jidħlu fis-seħħ. Fakkar ukoll kif matul il-ġimgħa li għaddiet bdew jingħataw 3 mediċini tal-kanċer b'xejn flimkien ma' konsultazzjoni għad-dħul ta' liġi ġdida kontra l-korruzzjoni fl-isport. Ma naqas milli jitkellem dwar il-pensjonanti fejn qal li hemm bżonn li l-Gvern jibqa' jgħinhom. Fil-fatt se jagħmel dan billi jerġa' jolli l-pensjonijiet. Nies li ma jistax ilaqgħu bil-pensjoni u għalhekk ħanżidu l-pensjonijiet nerġgħu nkunu l-ewwel gvern nkunu żidnihom għal 3 snin fuq xulxin. Wara li semma r-rapport pożittiv li sar dwar pajjiżna mid-DBRS, Joseph Muscat finalment temm jgħid li llum iktar minn qatt qabel għandna konferma li l-uniku forza kapaċi tmexxi dan il-pajjiż u ssolvi dawn il-problemi il-Moviment Laburista.